Il-vapur MSC Opera li fil-jiem li għaddew kellu abbord passiġġier li riżulta pożittiv għal coronavirus ma tħallix jidħol fil-Port Malti. Fisqarija l-gvern qal li din id-deċiżjoni ttieħdet sempliċiment għax tqajjem l-allarm fost il-pubbliku. Hekk kif il-possibilità li dan il-vapur seta' jiddaħħal f'pajjiżna kien deskritt bħala riskju kbir u għal xejn mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija għal MAM u mill-Assoċjazzjoni Maltija għal Mediċina tas-Saħħa Pubblika l-MAPHM. Fisqarija maħruġa minn Kastilja, il-gvern waħħal fil-paniku li qam fost in-nies u fil-medja għal dan l-allarm żejjed għaskontu f'portijiet oħra Ewropej il-bastiment daħal xorta waħda. Iżda ma' Net News il-President tal-MAM Martin Balzan qal li l-assoċjazzjoni kienet lesta ssejjaħ azzjonijiet industrijali għal membri tagħha għax ħasset li mhux aċċettabbli li jkun aċċettat riskju kbir bħal dan aktar u aktar meta dan il-cruise liner fil-passat qatt ma daħal f'Malta. L-aħħar port li kien sorġut fih kien dak ta' Korfu fil-Greċja b'2302 passiġġieri abbord. Minkejja li fil-jiem li għaddew fuq dan il-vapur kien hemm Awstrijak li nstab pożittiv għal COVID-19 fil-vjaġġ attwali ma jidher li hemm ħadd infettat mill-virus. Mill-Port Grek għal xi ħin il-vapur derri saqlejna, iżdissa aktarx li se jkun qed jieqaf il-barra mill-Port Malti. B'sempliċi tfittxija fuq l-internet wieħed malajr jista' jsib ir-rotta li qed jagħmel dan il-bastiment tat-turisti. Is-Sovrintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci mill-ewwel appellat biex il-cruise liner ma jitħallix jidħol għalkemm jidher li saret pressjoni ulterjuri minn barra biex dan jitħalla. Dan il-fatt wassal għal kritika tal-MAM daskemm tal-MAPHM li esprimew fiduċja fil-pożizzjoni meħuda minn Charmaine Gauci. Minnaħa tagħha fis-qarija l-MAPHM qalet ukoll li kieku l-cruise liner iddaħħal f'Malta kien ifisser li l-persuni abbord kien ikollhom jagħmlu l-perjodu ta' kwarantina f'pajjiżna stess. Barra minn hekk kien ikollu jsir proċess twil biex ikunu ttestjati l-aktar minn 2000 passiġġier u l-ekwipaġġ abbord tant li ma tkun tagħmel l-ebda sens li l-vapur jitħalla jidħol. L-MAPHM temmet tgħid li l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għandu jkollhom diskrezzjoni kompleta fid-deċiżjonijiet ta' x'inhu l-aħjar għas-sigurtà u s-saħħa pubblika tal-poplu kollu.